Matul il-lejl li għaddu uffiċjali tal-Pulizija kienu impenjati b'aktar kontrolli ta' rutina f'diversi toroq madwar Malta. F'dawn l-ispezzjonijiet li saru fil-lokalitajiet ta' Ħażebbuġ, il-Marsa, l-Imsida u San Ġiljan, il-Pulizija qabdet 4 persuni u taħt l-effett tal-alkoħol. Dan propju ftit ħin biss wara li l-Prim Ministru Robert Abela ħabbar il-pjani li jiżdiedu b'mod sinifikanti il-pini għal min jinqabad jabbuża b'dan il-mod, inkluż min ikun taħt l-effetti ta' droga. Dawn il-miżuri jinkludu fost l-oħrajn it-testjara drogi u l-alkoħol fit-triq, anke bla suspett raġjonevoli. Il-poter lil prosekuzzjoni biex tkun tista' tissospendi l-liċenzja tas-sewqan ta' imputati waqt li jkunu għaddejjin proċeduri, kif ukoll sentenzi ta' priġunerija f'każi li jinvolvu mwiet, anke jekk ma jkunux volontarji. Fis-tqarrija l-erba' l-Korp tal-Pulizija qal li jibqa' kommess li jkompli bil-kontrolli ta' traffiku b'mod regolari f'kull ħin tal-ġurnata, bilan li tiġi mħarsa s-sigurtà ta' dawk kollha li jużaw it-toroq f'pajjiżna. F'dawn l-ispezzjonijiet fejn il-Pulizija kienu assistiti wkoll minn uffiċjali tal-leża, 7 xufieri wkoll insabu jsuqu mingħajr liċenzja valida, filwaqt li 17 il-vettura twaqfu minħabba veloċità eċċessiva fost l-oħrajn. Sa dan it-tant l-Assoċjazzjoni Maltija l-Lukandi u r-Ristoranti l-MHRA l-erba' wkoll esprimiet l-appoġġ sieħ tagħha għal proposti tal-Gvern għal iżjed infurzar kontra dawk li jkunu qed issuqu taħt l-influenza tal-alkoħol jew id-drogi. Tali sostenn jingħaqad ma' dawk tad-Doctors for Road Safety u l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Assigurazzjoni, ġurnata qabel li wkoll laqgħu il-pjani tal-Gvern. Fl-istqarrija l-MHRA qalet li bekk kemm il-Maltin kif ukoll it-turisti jkunu jistgħu jgħixu f'ambjent aktar sigur, waqt li isem pajjiżna jibqa' fil-quċċata anke internazzjonalment. Dan filwaqt li ddeskrivew dawn il-proposti bħala pass il quddiem biex jiġu protetti l-ħajjiet. L-Assoċjazzjoni temmet tgħid kif dawn ir-riformi jassiguraw kwalità ta' ħajja aħjar għar-residenti u l-komunità lokali, filwaqt li joffru esperjenza sigura anke lit-turisti.